Bix-xogħlijiet fuq il-junction tal-Kappara qed joqorbu lejn l-aħħar fażijiet tagħhom, ingħata bidu għall-ewwel fażi tal-proġett tal-flyovers tal-Marsa bit-twaqqieħ ta' numru ta' fabbriki u qluħ ta' siġar li se jitħawlu band oħra. Il-proġett li mistenni jdu maddej madwar 3 snin beda xarejn qabel iż-żmien, meta fil-pjani oriġinali kien skedat li jibda f'nofs Jannar li ġej. Ix-xogħol li se jara l-bini ta' 7 flyovers li minn fuqhom se jgħaddu dritt il-vetturi li jkunu sejrin min-naħa tal-Marsa għal raħal ġdid fost oħrajn se jwassal ukoll għat-tneħħija tal-5 sistemi ta' traffic lights eżistenti. Il-manager tal-proġett Antoinette Conti li mexxiet ukoll ix-xogħol fil-Kappara qalet li l-aspettattivi tan-nies għal dan il-proġett huma kbar wara li x-xogħol fuq il-proġett tal-Kappara mexa bl-anqas inkonvenjent possibbli għas-sewwieqa. Il-proġett tal-Marsa huwa ikbar, ġifieri mill-lat ta' strutturu u mill-lat ta' kobor ta' sajt. L-erja tal-Marsa hija ħafna ikbar. Biss hawnhekk ma kienx hawn roundabout imma traffic light junction b'numru ta' flows ġo fiha. Ix-xogħol inizjali beda bil-qluħ ta' siġar kbar rib iż-żona tal-fabbriki. Il-qluħ tagħhom qed isir minn bosta ħaddiema tal-ELC u se jitwaħħlu mill-ġdid f'diversi żoni. Il-perit ta' Transport Malta Antoinette Conti spjegat li l-istrutturi li se jinbnew se jkunu aktar siguri għas-sewwieqa tal-muturi u ċ-ċiklisti b'karreġġjati apposta għalihom. Se jsiru wkoll bankini għal pedestrians flimkien ma' lifts minn struttura għall-oħra. L-sfidi naħseb huma kbar, għandna sfidi li jkunu hemmhekk fil-proġetti kollha. Jidħlu toroq, pereżempju għandek iċ-ċaqliq ta' servizzi. Imbagħad hawnhekk bħala proġett l-istrutturi huma kbar minn dawk li kellna fi proġetti oħrajn għax hemm iżjed. Ara qegħdin naħdmu f'dak il-qafas. Il-Ministru għat-Trasport u l-Infrastruttura Ian Borg qal li dan il-proġett huwa wieħed importanti ferm għall-infrastruttura ta' pajjiżna. Għalli minn din iż-żona jgħaddu madwar 8,000 karozza fil-ħinijiet l-iktar biżlin tal-ġurnata. Il-proġett li se jkun qed isir b'investiment ta' 70 miljun euro għandu lan li jtaffi mill-konġestjoni ta' traffiku f'din iż-żona. Il-fatt li llum għandek 5 traffic light systems u għada meta ser tipproċja din iż-żona, bażikament mhux ser ikollok għalfejn tieqaf qatt. Inti ġej minn fejn ġej u sejjer lejn fejn sejjer, ovvjament dik ser tkun qiegħda tnaqqas il-ħin għal dawk kollha li jivvjaġġaw u ovvjament jagħmilna anke pajjiż aktar effiċjenti anke mill-aspett ekonomiku. Spjega li fix-xhur li ġejjin mhux se jkun hemm bżonn jittieħdu miżuri ta' kontroll ta' traffiku minħabba li x-xogħol ta' twaqqieħ se jiffoka biss fuq il-binijiet u mhux fuq it-toroq. Il-koordinazzjoni għal diversions għaddejjin ġmielhom, però tajb li ngħidu li għal ġimgħat u x-xhur li ġejjin fl-immedjat mhux ser ikun hemm xogħlijiet fuq it-toroq u allura il-traffic flow ser jibqgħu kif nafuhom sal-lum. Waqt li fisser dan il-proġett bħala wieħed ambizzjuż, il-Ministru Borg qal li waqt li beda l-ħadd tal-fabbriki bħalissa qed jiġu evalwati l-offerti li ntefgħu għat-tender tat-tieni fażi. Dwar is-siġar fiż-żona, il-Ministru qal li jekk possibbli dawn se jerġgħu jitħawlu meta jkun lest ix-xogħol. Dan flimkien ma' tħawwil ta' 400 siġra ġdida fil-Marsa.